nel complesso sportif tal-Kottonija ra nilqgħu kemm għaddin il-finali tal-Kampjonati Nazzjonali tal-Badminton 2014. Issa nassistu hawnhekk għall-Ladies Singles bej Fiorella Sadowski Marija Marika Mikallef. Jiena Chris Piteri. U jiena George Camilleri. Ħa nassistukom għal din il-logħba fejn ħa naraw ovvjament din it-taqtija għat-titlu tal-Women Singles tal-2014. Fiorella Sadowski li nistgħu ngħidu li din is-sena u daw l-aħħar snin qed tiddomina mhux ħażin ix-xena tan-nisa tal-badminton. Infatti kienet rebħet dan it-titlu għal darbtejn. Min-naħa l-oħra Marika Mikallef hija l-ewwel darba liha illi waslet sal-finali tal-Women Singles. Kurzità wkoll illi dawn it-tnejn flimkien rebħu il-Women's Doubles għall-ewwel darba din is-sena wkoll. Ġifieri fil-Women's Doubles kienu biex ngħidu hekk kollegi qegħdin avversarji ta' xulxin sportivament ovvjament. Ecco Chris, fil-fatt jekk Sadowski jirnexxielet tirbaħ din il-finali qed tkun rebħet għall-ewwel darba fil-karriera tagħha it-Triple Crown. Dan għaliex ukoll rebħet il-Mixed Doubles flimkien ma' Stephen Ferrante li fil-finali rebħu qelbu wkoll l-Edmond Tabiela u l-Joey Kasser. Il-logħba kienet taqtija mhux ħażin ukoll. Ovvjament fl-aħħar mill-aħħar Fiorella u Stephen waslu biex rebħu dak it-titlu tal-Mixed Doubles. Din is-sena wkoll fir-riżultati biex waslu hawnhekk sal-finali Marika Mikallef felbet Iljanika Poledano u l-Jacqueline Abiella De Giovanni li wkoll qed naraw ir-ritorn tagħha wara ftit snin mhux ħażin fix-xena tal-Badminton. Fiorella Sadowski min-naħa l-oħra qelbet il-Sheryl Guilford u Jacqueline kombinazzjoni oħra Greg Leek, żewġ Jacqueline fis-semi finali wkoll. Nistgħu ngħidu wkoll li din is-sena għal darb'oħra l-konkurrenza fil-kampjonat tan-nisa hija dejjem iżdied. Qed naraw plejers anke żgħar li ovvjament iktar kemm qed jikbru iktar qed jagħtu logħba u qed jagħtu challenge xajba il-plejers li llum jistgħu jitqiegħu bħal veterani fil-logħba tal-badminton bħal Sadowski u anke Mikallef dan l-inkas. Tajjeb ngħidu wkoll li Sadowski dan l-istaġun ħadet sema wkoll f'diversi kampjonati internazzjonali fosthom ukoll il-kampjonati Ewropej ta' European Badminton fej għalkemm ovvjament ħadet sehem u kien hemm lobby diffiċli ħafna, però għamlet debut bażikament fl-European Championships l-ewwel darba li ħadet sehem u tagħti riżultati tajbin ukoll għall-pajjiżna. Naraw hawnhekk il-plejers li ċċekkjaw l-speed tax-shuttles. Il-shuttle cock jista' jvarja, shuttle maneuver, shuttle cock huwa li jinużaw aħna fil-badminton minn flok il-ballun. Shuttle cock huwa magħmul minn sufra, tkun imgeżwra anke f'biċċa ġilda daqiqa ħafna, imbagħad ikollha 16 rixa tal-wiż tal-gums dawn li huma marbutin ħabel u mbagħad inkollati biex jagħtu riġidità lix-shuttle cock. Shuttle cock varja minn ieħor anke tal-istess modell u tal-istess għamla. Għalhekk il-plejers qabel jibdew jużawh jittestjaw jaqblu illi huwa ta' kwalità tajba jew inkella jiddeċidu jibluh. Shuttle cock jista' jinbidel ukoll f'nofs il-logħba ovvjament għax jista' jinkiser bid-daqqiet li jieħu. Naraw hawnhekk daqsxejn eżitazzjoni wkoll min-naħa tal-persuni qed jieħdu f'sud il-logħba, però fl-aħħar mill-aħħar ix-shuttle jidher li kien ġew hemmhekk u Mikallef tieħu l-ewwel punt f'din il-logħba li skor bħalissa jara Sadowski tlieta, Mikallef wieħed. Hemmhekk żball ta' Mikallef li tidfa' il-service b'saħħtu wisq il-barra
خلصتي راتما لو ولا هليتو قدام باش تربح البنت فاتلمنت. Tra i plenari du ġorġ li d-dissena nistaw nidu li l-kampjonat nazjonali tal-badminton kellhom konkurrenza tajba ħafna, kellhom plejers minn diversi clubs, tra i plenari du wkoll li kemm Sadowski kif ukoll Marika Mikallef ġejjin mill-klabb ta' Birkirkara li huwa wieħed mill-clubs li qed jipproduċi ħafna plejers ukoll kellhom suċċessi anke fil-lig nazzjonali tal-badminton ta' din is-sena. U anka rajna ħafna players illi waslu sal-finali tal-kampjonat individwali u koll. Taħku, Chris, il-bazz għal-kem matħanx staw jidru fuq l-screens taħkom, għakparti mill-konkurrenza li kellem ta' atleti, għanna konkurrenza ta' supporters għal unis li kienu jilabu l-badminton fl-antik li għet jirġaw jinteressaw li għafdin l-loba taħna. Fil-fat għanna attendenza numerosa, sabiħa u li jgħadu iktar atmosfera sabiħa għall-loba finali prestiġjuża bħal din. Eżatt, u fl-aħħar mill-aħħar inħarġu wkoll lilkom li qed taraw dan il-logħob tal-lum illi aħna nemmnu li tieħdu iktar pjaċir u iktar tieħdu l-emozzjoni ta' daw il-logħob jekk darba oħra tkun tistgħu tkunu magħna wkoll hawnhekk biex taraw dan il-logħob waqt li qed isir. Sadowski għaw għed naraw li għed kompli tal iktar punti, nfatti għedin 8 b'erba. Sadowski li nistaw nejdu u koll kienet favorita, kważi kważi mill-bidu net li terbaħ dan il-kampjonat, anka meta naraw il-rizultati tal-kampjonat individuali kif ukoll tal-rizultati preċedenti, nistaw ngħidu dominju ta' Sadowski f'dan il-kampjonat. Ekku, għal-kem għattajt tajab, għedna raw li l-Mikallef, kena għattara sproċ tajbin, għattqassar u għolli, għattajku li għakonxa li forsi hija għanda footwork, forsi mux daqsek tajab daqs Sadowski, jew hemm kwistjonijiet oħrajn. Għattu prova tqassar il-relis, għattara sproċ tajbin, però li għed li jiġri għolli, għattiħu ġerku zbalji li taħt il-punti il-Fjorella minnajr ma' Fjorella jkollha fejn tiġġiela tal-jum. Eżatt, dawk li aħna jgħidulhom unforced errors, meta plejer li bażikament bħal ma rajna l-ewwel dak is-servis illi s-servis ta' nqisuh bħala l-iktar stroke illi inti m'għandekx pressure. Fis-sens għandek il-ħin tiegħek, tista' taħsbu, tista' ttieħ bl-iktar kumdita possibbli. Ovvjament iktar ma kemm jista' jkun ma tiżbaljax ħalli l-avversarju tiegħek ma tiex punti legal biex niftaħu hekk. Hawnhekk tagħmilni nota li għandna plejer xellugija li hija Sadowski li tista' tagħti ċertu tkun kif jgħidu l-Ingliżi awkward biex tilgħab kontrija għaliex ovvjament dak li jkun jipprova kemm jista' jkun jaqas fuq il-backhand tal-avversarju tiegħu li normalment ikun l-iktar naħa dajfa tal-avversarju ta' dak li jkun. Ovvjament, il-backhand ta' Sadowski hija innaħa li normalment tkun il-forehand ta' xi ħadd lemini, peress li plejers xellugin u marari dak li jkun irid ibiddel ftit il-logħba tiegħu u jkun mentalment aware ta' minn għandu quddiemu biex jadatta l-logħba għal dak li għandu quddiemu. Bla ma trid naħseb waqt il-logħba ta' fas fuq dak l-issod ikun il-backhand tal-avversarju tiegħek. Ma tambat ittieħ hemmhekk tinduna li fil-fatt kollha fuq il-forehand tal-avversarju tiegħek. Xogħol tajjeb hemmhekk minnaħa ta' Mikallef li narruha ħafna drabi wkoll b'saħħitha ħafna. Fej jitlu smashes, fej jitlu strokes u naħseb wieħed huwa mill-strong points tagħha s-saħħa li tuża fil-badminton fl-strokes tagħha biex ovvjament poġġi pressure l-avversarju tagħha. Tirid ta' qabel labet żewġ strokes verament tajbin fejn poġġiet lil avversarja tagħha taħt pressjoni u fil-fatt irnexxilha tirbaħ ir-rally b'mod verament tajjeb. 13 bit 8 hawnhekk għal Sadowski.
زبال من هذا صادفسكي تعطي بونتي يوهر المكلف هالدسا ب 13. لو بكون بتوتا مش خزين نحسب اللي فور سيستم اني هذا شيء اكثر وان سايد دم مكلف تعطي تشالنج مش خزين صادفسكي اللي هسه هذا كيف هذا الكونتي يوهر Sadowski ja player ta' ċertu saħħa meta titfa' jirna xe titfa' l-opponent sotto pressjoni jimbat t-domina il-realita jibħafna. Għawnek tiħu zbal fil-servis, zbal mistani dubek baziku u xe. Ta' te punti uħor il-mikallef li t-qassar il-distak pa' l-erba punti. Naħseb xe, George, xiftit leċitamen, xiftit lajja, xiftit il-nuqqas ta' konċentrazzjoni. Kolla jwaslu dak il-matrit ftit ta' tif tid-direzzjoni ħażin naxxati li u ta' tif tid-saħħa żejda u ma lajt ħosbal li ġifieri anke kultant ta' fajt li jidru bażiċi dak il-ħin meta tkun waqt il-logħba ikollok ċertu pressure, ikollok ċertu eċitament ukoll li tkun qiegħed ovvjament fil-finali bħal ma qegħdin dawn iż-żewġ plejers illum. Ja komuni biex il-livell tal-logħob lur ġo waqt finali ikun iktar baxx minn il-livell li ikun mur flobit oħra. Eżattament. Ħalli dur hemmhekk normali. Il-pressure tidħol daqsxejn ukoll li bil-fors. U logħba li mikallef hawnhekk naraw 11 bih 15 li il-punti juru li hija logħba kumbattuta ħafna. U ankarra li jiżed naraw qed ikunu kumbattuti mhux ħażin. Mikallef hawnhekk taħseb ix-shuttle kien sejjer barra, ħalli kien fuq tiegħha però saħħar mill-aħħar. Kien ġewwa punti ieħor għal Sadowski għal 16 bi 11. Xogħol tajjeb hemmhekk naraw ukoll li Sadowski wkoll tuża daqsxejn iktar deception fix-shots tagħha li bażikament turi li l-shuttle ħadd poġġieh f'post imma mbagħad taħsad l-avversarju tagħha. Dar kas billi tagħtu ma' naħfu koll. Il-grajn rili mill-logħba tajjeb minn Mikallef, però mbagħad meta ġiet biex talaqa żbaljat l-stroke u tagħt il-punt lil Sadowski li kull ma jmur qed toqrob iktar viċin tar-rebħ tal-ewwel game. Ġeton preċiż hemmhekk fuq il-linja, jagħti punti oħra l-Mikallef għal 12 bi 18. Again, xogħol preċiż fuq il-linja, fotti Sadowski hemmhekk ħasbet li x-shuttlecock sejjer barra, però kien eżattament fuq il-linja. Logħba tal-badminton kien tlaq fuq 3 games. Sa' 21 punt. Fatti issa Sadowski għandha 19 punt, jiġifieri sa' 2 punti biex tirbaħ din l-ewwel game. Meta ngħidu best of 3 games, jiġifieri l-ewwel player li jirbaħ 2 games ikun rebaħ dik il-logħba partikolari. L-ewwel game point hawnhekk għal Sadowski 20-13. Service Asir Sadowski. Tala l-ewwel game biex mhux tajjeb questo għal skor ta' jien questu darba tax. Logħba kumbattuta mhux ħażin ġewġ hawnhekk, jiġifieri rajna logħba mis-silta. Issorprendit pożittivament għaliex ma deritx li għandha xi nervuża jew hekk peress li qiegħda tilgħab fl-ewwel finali tagħha għalkemm labet diġà u rebħet il-finali tal-Women's Doubles. Però f'dak li huwa Ladies Singles hija l-ewwel darba tagħha. Mentri Sadowski jiena naraw issa fix-xena għal diversi snin. L-esperjenza ta' Sadowski naħseb issa wkoll tgħallem daqsxejn fis-sens anke li
il-lobiet li ħadet sem ukoll kemm internazzjonalment li ovvjament l-esperjenza hemmhekk tikber ukoll qed tilha ma' plejers ta' statura internazzjonali tikseb ċerta esperjenza li mbagħad tuża wkoll ovvjament fil-lob lokali wkoll. Bla dubju, Kristo Katsadowski ħadet sem f'kemm f'diversi livelli ta' kompetizzjonijiet minn kompetizzjonijiet dak nidulhom il-Future Series li huma ta' livell tajjeb, però baqgħet tiela anke sa meta kienet mistiedna tieħu sehem fil-kampjonati tal-Ewropej tal-Badminton organizzati mill-Badminton Europe. Magħha wkoll kien ħasem infatti Samuel Kalli, champion tas-sena l-oħra tal-Men Singles. Kien hemm hemmhekk ovvjament l-aqwa talent tal-Badminton fl-Ewropa. Ekku Chris, hemmhekk kien hemm World number 3. Jiġifieri qed ngħidu il-livell krema tal-Badminton dinjija xejn. Ekku. Sadowski ħadet sem ukoll anke f'diversi training camps fejn ovvjament parteċipat ma' players barranin tal-livell tajjeb ħafna taħt coaches professjonali u kull ma jmur dejjem iżżid il-livell tagħha. Tal-loba. Dejna t-tini game għawek, sadus għet t-irbaħ t-nejn bujħed. Slow preċis. Tam ikal nef illi tam l-skwar t-nejn bitnejn. Sadus għet għan għaxi li stik kontrollu il-xat ikof vizziet li għoli laħatna ma' xibka u bekk ta' t-ċans li l-mikallif li t-ilħu u t-talabu fej ridetik il-fat. Din id-darba karon, jirna xħat ikontrolla x-xat ikof eżat, tal-latu eżat ma' xibka u l-avversari taħħa ma' kienieċ kapaċi li għabżmu għabżmu għabżmu. Bħal minna ta' Sadowski hemmhekk jagħti punt il-mikallef għal skor ta' 3-4. Din it-tieni game infakru l-ewwel game intrebħet minn Sadowski 21-14. Il-line judge jindika illi x-xat il-kok ħareġ barra u tirbaħ il-punt Sadowski għal 5-3. Tajb ngħidu f'ċerti każi x-xogħol tal-line judge mhux għadek faċli. Naraw speeds speċjalment meta jkun hemm xi smash jew xat li huwa b'saħħtu. Speeds għoljin ħafna li ovvjament fi split office jekk inti tara x-xat jekk kienx barra jew ġewwa. U mhux dejjem tkun daqshekk faċli. So tgħid tħiss persuman meta jkollok livell mondjali ta' plejers fejn il-veloċità tax-shuttle taqbeż ġi li qabżet l 400 km fis-siegħa mhix ċajta li trid tiddeċiedi ġew split second ix-shuttle fejn ħabat fil-kol. Bħal minna ħata Sadowski hemmhekk jagħti punt ieħor il-mikallef għal 4-8. Naraw ħafna lobta preċiżjoni minn żewġ naħat illi jagħti mbagħad lok għażba li mill-avversarju li ovvjament jagħti punt il-plejer rispettiv. Nasmux taħjeb ta' mikallef li kien kemm b'saħħtu kemm ukoll preċiż li Sadowski ma kellix risposta għalih. Ħafna shots preċiżi ma' Mikallef hawnhekk qed naraw ġen naraw ħafna preċiżjoni ta' ħafna shots fuq il-linja jew kważi fuq il-linja bażikament.
Għalqet id-distakku kolla 6 b'8. 7 b'8 issa wara dak l-iżbalta sa toski. Il-ġeneral mikallef jgħid ikkumbatti għal din it-tieni game u skor ta' 7 b'8 li jindika wkoll li l-lobby hija close ħafna. Għal-mikro nixxila, kienħar l-għal-għasari taħħa, linja bit-minja. Da, kif najdu għana t-mexxija ħafna l-għal-għasari taħħa, ġifiri, t-lab strokes fil-vari kantunieri tal-port, għattuża l-port kollu. Sa' toski terġdu l-vantaċ, għak, għajdak l-izbal ta' Mikallef. Kella momentum tajjeb Mikallef li jissa jisob dan ix-xogħol naraw jekk jinqata' xi hawnhekk. Naraw ħafna drabi fil-logħba tal-badminton illi jkun hemm momentum illi inti bażikament tieħu punt wara lieħor, tibqa' tpoġġi l-avversarju tiegħek pressure, tibqa' tpressaħ kemm jista' jkun sakemm ovvjament imbagħad titlef punt partikolari u dik il-momentum tintilef. U f'dal każ inbidel ix-xogħol ukoll li ġieri iktar u iktar. Jintilef il-moment. Players jużaw dawn il-breaks żgħar anke biex jieħdu nifs logħba tal-badminton hija waħda fejn ma tantx għandek breaks logħba fast logħba li jkurreli tieħu ftit sekondi biss rari taqbis il-minuta però kemm iddum ir-rally dak il-plejer irid ikun at least 100% u xekk. Ekku infatti naraw anke il-footwork tal-players tal-badminton li huwa jinvolvi ħafna change of direction min-naħa l-oħra tal-kort 50 ħin jinfakru wkoll li xċat il-kok qaf ma jista' jagħmal art għaxin kellha titlef il-punt jekk ix-xogħol il-kok jaqgħad naħa tiegħek ġifieri m'hemmx ċans li x-xogħol li jaħbad mal-art u jerġa' joqala u ttieħ li titmur mill-ewwel. Hija logħba fast ħafna. Kif qed naraw ukoll. Il-footwork hija xi ħaġa importanti ħafna. Ekku qis fil-fatt jekk issaqsi lil xi coach professjonali x'inhija l-iktar biċċa equipment importanti, ħafna jgħidulek ir-racket, però jekk ikun coach jgħidlek li hija ż-żarbun. U allura ovvjament jindika li player ħajkun tajjeb kemm għandu footwork tajba. Inutli jkollok rekit tajb jekk ma tkunx għaxxat il-tajjeb, mhux hekk? Ġi l-ewwel tiżmur għaxxat il-mbagħad tittat istrok li hija tajba. Ħafna drabi wkoll anke l-pożizzjoni ta' kif inti tmur għaxxat il jekk tmur tilħu tajjeb għandek iktar faċilità li tilab il-istrok kif tixtieq inti jekk inti jaqbżek jew ma tilħaqx tmur għalih kif tixtieq. Ħad tkun restrit ħafna kif tilab l-istrok tiegħek. Hawnhekk qed naraw il-Mikallef qed terġa' żżid l-iżbalji tagħha, żbalji unforced errors u li qed tagħti ħafna punti faċilment lill-Sadowski. L-aktar żlej, se? L-aktar żlej? Niżlet ix-shuttle qrib jew fuq il-linja. Punti għala Sadowski tajjeb li nfakru li jekk Sadowski tirbaħ din il-logħba tkun għadet ukoll il-triple crown għal din is-sena ġifieri tkun repet kemm. Il-women's singles, il-women's doubles, kif ukoll il-mixed doubles li ovvjament turi wkoll il-level tal-logħob li laħqet Sadowski din is-sena ovvjament jekk tirbaħ din il-logħba wkoll. 15-9. Sittax b'disa, naħseb. Unek tosu li l-fħal ċertu eja. Eja u koll, infatti, jisu Mikallef għok ratisċati l-azat, azat mannet u jisu. Maħliċ ċenerġi għal ismur. Donat li jilu mxħatil u. L-ho preċiż emmek mannet. Sattin stawa l-repetizzjoni għek. Preċiżament.
U dak in-net li dajna ovvijament jagħmel diffiċli sal-ofsku biex tiklir ja tajjeb mbagħad tagħti faċilment. Lejja tagħmel tagħha u hekk għax huma strokes li normalment ikunu. Hawnhekk kull ma kellha tiffinixja r-relf fil-fatt mikellef tagħlaq għax ħadmitu tajjeb jistgħu jidu lid-dominata. Pero mbagħad fl-aħħar għadet l-iżball li tagħti l-punt lil Sadowski. 17-11 għal Sadowski. Naraw mikallef jinnexxilix tagħmel rimonta dan it-tieni game. Iżball li ieħor min-naħa tagħha 18-11. 3 punti l-bogħod. Mit-triple crown u mill-rebħ ta' din id-disciplina tal-ladies singles. Rajna l-ok man-net ta' ġajn hemmhekk. Naraw ħafna preċiżjoni man-net u għal ftit hemmhekk kien shuttle. Ma qabbiex in-net ukoll. Naraw żball issa naħta Sadowski wkoll li qed jagħtu punti l Mikallef li issa naraw skor ta' 13 b'18, 5 punti l-bogħod minn xulxin li ovvjament kollox jista' jsir 5 punti jistgħu jintrabħu ma' żewġ naħat. Però hekk issa Sadowski ħadet punti ieħor għal 19 b'13. Raħt li Sadowski la mitila il-servi soli u ma tal-iċċirre li minnem u n-iċċirra tirbaħ il-punt. Tawġaħna għasib distakka għan il-punti. Erba punti jessa, 17 għan 15. Punti ieħor Sadowski hemmhekk jagħtiha 5 match points. Championship points daqas. Eku, għaliex jekk tirbaħ dan il-punt jew wieħed minn 5 li ġejjin tkun il-champion ta' Malta. Sittax għal 20. Labet return tajjeb mikallef fuq il-backhand ta' Sadowski. Ix-xat il-barra hemmhekk. Rosa til Sadowski li reħħed din it-triple crown ukoll. Sportività kbira bejn iż-żewġ plejers hawnhekk ukoll. Sadowski tirbaħ 21 14, 21 għal 16 biex hija champion. Il-kampjonat nazzjonali tal-badminton tal-2014 tal-women singles kif għedna wkoll taqgħet it-triple crown għax rebħet ukoll il-mix doubles kif ukoll il-women's doubles ma' l-istess mikallef biex għal dis-sena għall-ewwel darba wkoll Sadowski taqgħet it-triple crown fl-istorja tal-badminton tagħha. Dak kollox minnaħa tagħna llum. Ringrazzjawkom tal-li kontu magħna.